x'aktar xillum l-aktar ħaġa li nġorru u li naraw sikwiet hija l-mobile. L-użu aħari tal-mobile huwa li nikkomunikaw. U l-mod ta' kif nikkomunikaw m'għandux limiti minn ritratti, filmati, dokumenti u ħafna aktar. Il-Maltin u l-Baranin, kull darbu li meta konna nsifru li l-inmixtutna, konna noqodu b'seba' għajnejn li jew nixellu l-internet ftit, jew telefonati u SMS ikunu minimi għall-aħħar. Jiena għaliex il-kont kien jitla' masmewiet. Madwar sena u nofs ilu, l-Unjoni Ewropea wara bosta snin laħqet għan ambizzjuż ħafna biex aħna iċ-ċittadini Ewropej f'kull pajjiż membru ma neqpawx inħallsu tariffi addizzjonali meta nużaw il-mobile f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Naħseb kulħadd gawda minn din id-deċiżjoni u li kieku ma kienx għall-Parlament Ewropew, kieku din ma kienx isir għaliex il-gvernijiet ma ridux għaliex ħasbu li l-ispiża ser tkun kbira wisq. Fl-aħħar mill-aħħar urejna u rajna kif deċiżjoni li tant affettwa lil kull ċittadin Ewropew fl-aħħar mill-aħħar ser twassal għall-użu iżjed liberu tal-internet u tat-telefon meta inti issiefer. And now it is time to push for the next step to make intra-EU calls non-discriminatory, having the same prices for domestic and for cross-border calls and SMSs so that consumers will be able to do business, speak with friends and colleagues living in another country without worrying about excessive bills at the end of each month. L-ftehim kienet laħaq waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsil tal-Unjoni Ewropea u daħal fis-seħħ b'mod effettiv lejn tmiem l-istess Presidenza. Iżda kif spiċċaw it-tariffi ta' roaming? Bażikament din ma tantx kienet ħolma li ħlom tal-lejla u għamel ta' għada. L-Unjoni Ewropea flimkien mal-Kummissjoni u l-istituzzjonijiet kollha kienu ilhom gradwalment jaslu għal dan il-ftehim lura mis-sena 2005 fejn bil-mod il-mod bdew isiru traħħis fiċ-ċenteżmu fejn jidħlu telefonati u SMSs fl-2007, fl-2016 biex imbagħad fl-aħħar wasalna għall-għan ewlieni li sar fl-2017 fejn intlaħaq il-ftehim li jkun hemm roam like at home, jiġifieri tariffi lokali li tagħmel fil-pajjiż tiegħek huma applikabbli għal kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea. U issa li għaddew 18 xahar mit-tneħħija tat-tariffi ta' roaming, il-Maltin kemm qed joħdu vantaġġ? Aħna ġejna l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sabiex nistaqsu l-vjaġġaturi l-passiġġieri ħadux il-vantaġġ minn roam like at home. Kemm it-tweġibiet li ħadna minn hawnhekk, kif ukoll minn l-istatistika li akkwistajna, intwara bit ċar li l-użu sploda u mhux żdied minn dak li għandu x'jaqsam telefonati, SMSs, ma b'mod partikolari mid-data. Jien għamilt tliet xhur nistudja barra u se baqa' li ftit żmien ieħor nagħmlu hemm, efhimni tieħu vantaġġ minnha għax qed tħallas l-istess bħalma jisek qed iċċempel jisek qed Malta ċċempel ġew Malta stess. Allura tieħu iktar vantaġġ iċċempel ta' familja iktar ta' sekwit. Tinqalek xi ħaġa taqbad iċ-ċempel mhux tibgħat message. Fem tajba jekk iċ-ċempel barra minn Malta lura tgħid ma teħiġ l-istess charges li konna neħlu qabel. You feel like at home and it's easy to be in contact with people from the family or from friends. Gur nużaħ kważi kull meta nsifer dejjem nużaħ iktar għad-data milli għal messaġġi u phone calls. U x'tuża l-iktar telefonati SMS jew tixhel l-internet? Naħseb telefonat għax iktar easy, kemm taqbad iċ-ċempel. Mhux internet jisek inkollu on tħalli għadqox titfew tixel. I usually basically internet. Internet. A part of relationship with my family, friend and so on, it's good to get research about the place where I'm staying. Mostly data użajtu jiena mhux għal messaġġi u għal telefonati. Bejn Lulju u Settembru tal-2017 ustmat li saru ma 3.3 miljun telefonati minn pajjiżi Ewropej għal Malta. U bejn Lulju u Settembru tal-2018 saru 5.3 miljun telefonati, kważi id-doppju. Fis-sajf tal-2017 il-Maltin batu 1.7 miljun SMS lejn Malta. U fis-sajf li għadda din iċ-ċifra qabżet iż-żewġ miljun SMS. Malta Communications Authority rajna li l-volumi ta' l-użu kemm ta' ċellulari ġifieri meta jkunu msifrin jagħmlu telefonati lejn Malta u anke speċjalment tad-data żdiedu ħafna meta komparati ma' qabel ma ġew it-tneħħijin it-tariffi tar-roaming. It-tneħħija tat-tariffi tar-roaming kienet involvi b'mod attiv ħafna lill-operaturi u aħjar il-kumpaniji li jipprovdu s-servizz.
il-kumpaniji ta' telekomunikazzjoni. Aħna pal operaturi għatanna xinħalsu għalix, għax per-eżempju jekk klient tagħna tal-Melita imur per-eżempju l-Italja u ikun fuq il-network ta' TIM Italja. Aħna xorta rridu nħalsu lil-TIM Italja ammont ta' flus ta' dak is-servizz li qed jagħti l-klient tagħna. Regolati wkoll, ġifieri hemm glide path mill-EU li niżlin dawk il-kost, però mhux ma ġewx imneħħin. Allura dik kienet naqra sfida ta' kif se jimxu l-affarijiet servizz tagħna meta jsifru barra. Ġifieri dik hija xi ħaġa pożittiva. Mod partikolari jibdew jużaw il-mobile internet ħafna iżjed, rajna żieda kbira tal-mobile internet meta jkunu qegħdin barra. U għalina hija xi ħaġa tajba li n-nies jużaw it-telefon iżjed meta jkunu barra. Ġifieri din il-liġi għenet ħafna f'dak is-sens. We needed to harmonize our billing systems, our charging systems, the customer notification messages which customers receive when they travel to certain countries. So from a technological point of view, it was a complex implementation and obviously it needs constant maintenance and as we are launching new roaming partners.